Il-ħidma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch u l-pija tat-tim tad-deputati tiegħu qed tagħti l-frott tagħha anke fis-sondaġġi. Dan kif survey wara l-ieħor qed juru illi spiċċa żmien ta' distakki goffi bejn partitu ieħor bid-distakk kull ma jmur qed ikompli jonqos. L-aħħar sondaġġ li juri dan huwa proprju dak ta' The Sunday Times of Malta kif wera illi mill-aħħar survey tal-istess gazzetta d-distakk naqas minn 6.5% għal 5% ċoe differenza ta' 15,000 vot. Id-distak qed ikompli jonqos kif fi frar it-Times kienu qed jismgħu ħal 18,700 vot. Bil-gazzetta tisħaq illi kollox qed jindika li l-Partit Laburista kull ma jmur qed jitlef il-voti, trend qawwija minn kull sondaġġ li ħareġ fl-aħħar ġimgħat. Skont dan is-survey jekk ikollha ssir elezzjoni ġenerali għada, l-Labor jikseb 50.1% tal-voti. Tnaqqis sostanzjali mir-rebħa ta' 55.1% li kien kiseb fl-elezzjoni ġenerali tal-2022. Dan fil-waqt li aktar minn 16% tal-elettorat huma imbassrin li ma jivvotawx żieda minn 14% li fil-verità kienu baqgħu id-dar anke matul l-aħħar elezzjoni ġenerali. Intant f'dan is-sondaġġ ħareġ biċ-ċar illi il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch huwa popolari aktar mill-Prim Ministru għal votanti żgħażagħ, il-professjonisti u dawk illi għandhom edukazzjoni postsekondarja jew universitarja. Kif mistenni, huwa popolari aktar mill-mexxej Laburista Roberta Bela wkoll fil-Gżira Awċija, kif ukoll fost dawk illi għalissa mhux juru x-xewqa illi jivvotaw.